Mingħajr l-iskema tal-passaporti, Malta xorta jkollha surplus. Hekk stqarr il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna fl-aħħar baġit tal din is-sena. Iżda jidher li Scicluna mar żmerġ fil-kalkoli tiegħu jew rid iqarraq meta qal hekk. Dan għaliex jidher li minkejja li dħul mill-bejħ tal-passaporti ma kienx inkluż fil-Fond Konsolidat tal-Gvern tas-sena li għaddiet, xorta l-Gvern irreġistra żbilanċ ta' 70 miljun euro. Fl-2018 il-Gvern mhux talli ma żammx is-surplus, iżda talli din l-iskema ta' beħ ta' passaporti li tant qalet kritika l-unika dħul li bih il-Gvern qed jiffanfra għaliex mingħajru żbilanċ biss għandna. L-iskema kontroversjali tal-beħ tal-passaporti poġġiet lil pajjiżna taħt il-lenti tal-Unjoni Ewropea li ilha mill-2013 tikkritika lill Gvern Soċjalista Malti dwar il-beħ taċ-ċittadinanza Ewropea, anke għal fatt li l-Gvern Malti baqa' jaħbi l-identità ta' dawk li qed iħallsu l-mijiet tal-eluf ta' euro biex jixtru passaport Malti li joffrilhom iċ-ċavetta għad-dħul għal pajjiżi kollha Ewropej. L-oppożizzjoni tikkritika wkoll il-fatt li pajjiżna ma jistax jibbaża l-ekonomija tiegħu fuq skema li llum qedawn u għadha ma nafux, meta din tista' tiġi mwaqfa mill-Kummissjoni Ewropea fi żmien qasir. U tkompli tisħaq li dan u nuqqas ta' pjanar fit-tul għal pajjiżna mill-Gvern Soċjalista. Din il-kritika ma mlitix biss l-Oppożizzjoni Nazzjonalista iżda saret minn diversi entitajiet oħra, fosthom il-Fond Monetarju Dinji li qal li l-ekonomija Maltija qed isserraħ bil-qawwi fuq l-iskema tal-beħ tal-passaporti u li għaldaqstant hija suġġetta għal teżiżiet esterni li jistgħu faċilment ikisruha. L-iżbilanċ ta' 70 miljun euro fl-ewwel 3 xhur tas-sena huwa prova oħra kemm il-Gvern qed jaħbi u jilgħab biċ-ċifri.